L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familja Lupo. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar fina l-fidi jittama u l-imħabba u għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistħoqilna dak li wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin, bħalma Alla ħafer lilkom fi Kristu. Kunu mela tixbħu lil Alla bħala awliet maħbuba u imxu fl-imħabba bħalma Kristu ukoll ħabb lilna u talilu nnifsu għalina, offerta u sagrifiċċju ifuħu quddiem Alla. Żina u kull xorta ta' faħx jew reba, ebda waħda minnhom ma għandha biss tissemma fostkom. Kif jixraq lill-qaddisin, u anqas kliem baxx u kliem iblaħ, jew ċajt mhux sewwa, kollha ħwejjeġ li ma jixirqux. Imma aktar għandu jkun hemm fostkom ratti l-ħajr. Għax dan kunu għafu li jibda żini jew faħxi jew rejb li hu idolatra ma jkollu wirt fis-saltna ta' Kristu u ta' Alla. Tħallu lil ħadd iqarraq bikom bi kliem fieraħ, għaliex minħabba fek tinżel il-korla ta' Alla fuq dawk li ma jisimgħux. Mela tissieħbu qatt magħhom. Intom kontu darba dlam, immissa intom dawl fil-mulej. Ejxu ta' uliet id-dawl li intom. Il-kelma tal-mulej, rodda ħajr lill-Alla. Għas-salmi responsorjali nwieġbu, inkunu nixbħu lill-Alla bħala uliet maħbuba, ngħidu. Inkunu nixbħu lill-Alla bħala uliet maħbuba. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-paril tal-ħżiena, li ma jaqafx fi triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ngħidu, inkunu nixbħu lill-Alla bħala awliet maħbuba. U bħal siġra imħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jidbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ngħidu, inkunu nixbħu lill-Alla bħala awliet maħbuba. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk. Iżda huma bħal tibla li tittajjar mar-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ngħidu, inkunu nixbħu lill-Alla bħala awliet maħbuba. Inqumu bwif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Il-kelma tiegħek mulej, il-verità. Qaddisna permezz tal-verità. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
Darba is-Sibt, Ġesu kien qiegħed jgħallem f'waħda mis-sinagogi u kien hemm mara li kien ilha 18-il sena bi spirtu li kien imarrada. Kienet milwija ħafna u ma kienx tista' tieqaf dritta għal kollox. Kif ra Ġesu sejħilha u qalilha, Mara, inti meħlusa mill-mart tiegħek. U qegħdilha jdejh fuqha u minnu fih waqfet dritta u bdiet tfaħħar lill-Alla. Qabeż il-kap tas-sinagoga b'saħħna fuqu għax Ġesu fejjaq f'jum is-Sibt u qal lin-nies: hemm 6 ijiem li fihom wieħed għandu jaħdem, mela fihom ejjew biex tfiequ u mhux is-Sibt. U ċuħ boħra wieġeb il-mulej: mhux kull wieħed minnkom f'jum is-Sibt iħolli l-barri jew il-ħmar tiegħu mill-maxtura u jieħdu jisqih. U mela għax illum is-Sibt din il-mara bint Abram ma kellix tinħall mill-erbejt li fih ix-xitan ilu jżomma għal 18-il sena sħaħ. Kif qalek, kull min kien kontra tiegħu reġ bil-mistħija, iżda n-nies il-koll ferħu għal dawk l-ġubijiet kollha li kien qiegħed jagħmel. Il-kelma tal-mulej. L-istedina tal-mulej Ġesu dal-għodu qiegħed jurina li aħna quddiem għajnejh maħniex sempliċement numru, maħniex identity card, imma kull wieħed u waħda minna huwa għażiż fl-għajnejn tiegħu. Tantu hekk il-din il-mara marida ma kienitx li titolbu jfejjaqa, imma hu stess u salluqa jpoġġi żewġ verbi sbieħ: ra u sejħilha. Ra u sejħilha. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li aħna nemmnu li l-mulej għandu ħarstu fuqna, imma fl-istess ħin isejħilna biex nagħmlu xi ħaġa. Isejħilna għax irid ifejjaqna ma kollu li taqqalna fil-ħajja tagħna. Isejħilna għax irid li jimla l-qalbna b'sens ta' ferħ u gratitudni. Interessanti li kif din il-mara tiġi mfejqa, l-ewwel kelmiet x'kienu tagħha. Bdiet tfaħħar lill-Alla. Ejjew nagħmlu din il-mistoqsija lilna nfusna. Jien qed insib ħin biex infaħħar lill-Alla fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Jew lanqas jien konxju ta' dak li l-mulej qiegħed jagħmel miegħi. Jew lanqas jiena konxju li l-mulej għandu l-ħarsa tiegħu fuqi kontinwament anke meta jien stess inwarrab ħarsti minn fuq. Ejjew għalhekk inkomplu dan iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa li hija innu ta' tifħir lill-Alla, innu ta' ringrazzjament, u l-mulej nirringrazzjawh tal-li hu jitfa' ħarstu dejjem fuqna. Imma bil-wifqa ejjew fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla lejna li kontinwament għandu l-ħarsa tiegħu fuqna, inresqulu b'fiduċja it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja biex anke hi tkompli tkun dik li twaslilna il-kelma tiegħek biex nifhmu sewwa l-imħabba tiegħek lejna. Nitolbu. Kif tafu il-bieraħ il-Papa Franġisku semma l-isem tal-Isqof Mario Grech li fit-28 ta' Novembru se jiġi maħtur bħala kardinal.
Il-bieraħ tard bil-lejl l-isqof innifsu bat messaġġ lid-djoċesi tagħna kif ukoll il-poplu Malti u Awċi fejn fost dan il-messaġġ talabna biex nitolbu għalih quddiem il-Madonna ta' Pino. Walhekk ejjew nilqgħu din l-istedina li huwa stessa għamlilna nitolbu għalih biex f'din il-missjoni li l-mulej qiegħed isejjaħlu ikompli jkun spalla ma' spalla mal-Papa u jaħdem għal ġid tal-Knisja u tal-umanità. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll. Għamel li ħna nħossu il-ħarsa tiegħek fuqna. Ħanimtlew bil-fiduċja, bit-tama, bil-ferħ biex hekk ukoll imqawwija mill-Ispirtu nkunu kapaċi infaħruk. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tgħin u tbierek il-familji kollha tagħna. Nitolbuk partikolarment għal morda, il-morda li qegħdin jinħakmu b'din il-pandemija, dawk il-persuni kollha li qegħdin jaħdmu biex jikkontrollaw din il-pandemija. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa missier dawn it-talbiet li din il-familja li nġabret madwarek edha trissaqlek f'dan il-jum ġdejt xieda tal-imħabba tiegħek lejna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jintbattulna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. U sanna fl-ola ta' smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem
u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, rad il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inħandru l-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk do fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrij, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jendawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej messolix. Il-ġisem ta' Kristu.
Jew dan il-mument wara tqarbin aħna wkoll bħal-mara tal-Vanġelu infaħru lill-Alla. Kif ħassitha infejqa faħret il-Mull-Alla. Aħna wkoll mhux biss Alla fejjaqna imma ġiem u ingħaqad magħna permezz ta' dan is-sagrament tal-Ewkaristija. Jew għalhekk kull wieħed u waħda minna fi skiet ta' qalbu jirringrazzja lill-Alla talli għażel li jiġi fina biex ikun magħna. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzja li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt iġbijat bi Kristu Siedna. Jew ngħidu t-tliet avamirijiet li talbitna Omna Marija hekk nofruhom għal bżonnijiet tal-Isqof Marju Grek kif ukoll għal bżonnijiet ta' dawn il-persuni li qegħdin jiġu maħkuma jew qegħdin jaħdmu biex iżommu l-bogħod kemm jista' jkun din il-pandemija. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzja li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu sewwa dak li qegħdin nagħmlu taħt iġbijat bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.